Raġel ta' 65 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ġie kkundannat 25 sena ħabs wara li nstab ħati li stupra l-tfal ta' ħoħ. Il-każ seħħ numru ta' snin ilu iżda kien biss issa li ġie rrappurtat lill-pulizija meta waħda mill-bniet għalqet 18-il sena. Is-sentenza ngħatat mill-imħallef Antonio Mizzi. Fil-qorti l-ispettur Joseph Busuttil qal li meta arrestaw lill-akkużat sabulu materjal pornografiku ta' tfal. Ir-raġel ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. F'seduta immarkata b'emozzjonijiet kbar ta' rabja għal dawn l-atti, ir-raġel ammetta li jostupra l-niputijiet tiegħu f'diversi lokalitajiet u f'mill-inqas każ wieħed ġiegħel lil waħda mit-tfal tara materjal pornografiku miegħu. L-imħallef ordna lir-raġel ta' 65 sena sabiex ismu jitniżżel fir-reġistru ta' persuni li jwettqu offiżi sesswali.